Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. L-isem tal-Missieru, tal-Iben, tal-Spiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Spiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti, ejjew narfu l-ħtijiet tagħna nindimu minnhom mhux biex naqtaw qalbna imma biex inkunu iktar ippreparati għal dawn il-misteri qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u bil-ħallejdi mirjeti. ħtijatijaj, bl-akbar ħtijatijaj. Għalek nitlob li Mazza Marja den Verġni, l-anġu l-għaddesin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija l-mulejja Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Netolb. O Alla ta' seta' bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-ard, isma' bit-tieba t-talb tal-poplu tiegħek. Watina l-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla, miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien David reġa' lura mit-taqtija għal mala Melekin u kien ilu jumejn f'Siklag. Fit-tielet jum ġie raġel mill-kamp meħdejn Sawl, biħwejġu mċarta u bit-trapp fuq rasu. Kif wasal quddiem David, intefa' wiċċu fl-art u sallimlu. U David staqsih, "Mnejn ġej?" U dak wieġbu, "Ħrabt mill-kamp ta' Iżrael." U David qallu, "X'aħbarijiet għandek minn hemm? Ejdli Isa." U wieġbu, "Il-poplu ħarab mit-taqbida, ħafna minnhom waqgħu u mietu wkoll Sawl u Jonathan ibnu." David qabad u ċarrat ħwejġu u hekk għamlu wkoll in-nies li kellu miegħu u bdew inewħu u jibku u samu sa flaxija għal Sawl u għal ibnu Jonathan. U għall-poplu wkoll tal-mulej u għad-dar ta' Iżrael għax kienu nqerdu bix-xabla. U qal David, "Kif intemm ġmielek Iżrael fuq l-għoljiet, kif waqgħu il-qalbenin, Sawl u Jonathan dħulin u maħbubin, ma nfirdux la f'ħajjithom la f'mewthom. Eħfef mill-lajkli, aqwa mill-liljuni. X'bejbit ta' Iżrael ibku lil Sawl, libbiskom bil-kreżmi u bil-brukkat, żejnilkom il-biskom bid-deb. Kif waqgħu il-qalbenin, waqgħu fil-ġlied.
Jonathan fuq l-oljiet maqtul, jien imolli għalik Jonathan hija, l-għoża tiegħi u lax għalija. Imħabtek għalija eżes minn imħabbet in-nisa. Kif waqgħu il-qalbenin u ntilfet tamir il-gwerra. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Għassal minn wiġbu flimkien, itfa fuqna id-dija ta' wiċċek mulej u nkunu salvi. Itfa fuqna id-dija ta' wiċċek mulej u nkunu salvi. Oraj ta' Izrael għati widen, int li tmexxi bħal merħla l-Ġuzeppi, int li qiegħed fuq il-kerubini, iddi quddiem Efraim, Benjamin u Manassi. Għajjem il-qawwa tiegħek u ejja ħassalvana flimkien. Itfa fuqna id-dija ta' wiċċek mulej u nkunu salvi. Mulej Alla tal-eżerċti, kemm seddum tinkorla minkejja t-talb tal-poplu tiegħek. Tmajtom il-ħobs maġum bid-dmuħ, sqejtom id-dmuħ bix-xaba. Għamilt minna t-tilwim tal-ġirien tagħna, l-edewwa tagħna jiddiħku bina. Flimkien, itfa fuqna id-dija ta' wiċċek mulej u nkunu salvi. Iftħilna qalbna mulej biex nifmu dak li jgħid ibnek. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu mar id-dar u l-kotra reġgħet inġemet, hekk li anqas biss setgħu jieklu. Rabatu malli semgħu ħarġu biex iżommuh għax qalu li tilef moħħu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Evanġelju qasir ħafna. Imma evanġelju illi juri kemm Ġesu kien jagħti importanza ix-xandir tal-kelma. Illi litteralment kienet toħodlu ħinu. Kienet toħodlu żmien tiegħu. Hekk illi ħafna drabi ma kienx ikollu ħin għalih. Walek kien jaħseb kmieni biex isib il-ħin ħalli jkun jista' jitlob. Biex bekk ix-xandir tal-kelma ma joħodlux il-ħin li jgħaddi mal-missier. Kemm hija tagħlima sabiħa għalina illi aħna nagħtu importanza lil dak li huwa l-aktar importanti, illi bi kliemna u b'għemilna inwasslu il-kelma ta' Ġesu lill-oħrajn. U nissagrifikaw affarijiet oħrajn ħafna drabi, affarijiet materjali, affarijiet li joġbuna, affarijiet li nieħdu pjaċir nagħmlu biex inkunu nistgħu nwettqu din il-missjoni b'ħeġġa u b'entużjażmu kif wera Ġesu. Ħuti eżis, ejjew irresqu it-talb tagħna lill-mulej li jismana u nitolbuh li jdawwalna biex nitolbuh dak li verament għandna bżonn u dak li jaqbel mar-rieda tiegħu. Nitolbuk mulej li aħna nkunu disponibbli u nħallu ħafna ħin biex inwasslu il-kelma tiegħek bi kliemna u b'għemilna.
netolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel mulej li aħna nkunu wkoll strument fidejk biex il-kelma tiegħek tasal għand l-oħrajn. Ħalli bekk huma jarfu x'inhi r-rieda tiegħek għalihom. Netolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għal ħutna l-oħrajn insara, għal ħutna insara qegħdin f'din il-ġimgħa ta' l-ekumenizmu biex il-mulej jagħtina l-grazzja, jagħtina l-qawwa, jagħtina l-kuraġġ illi jinfittxu dak li għadna u dak li verament jagħmilna uliedu. Netolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu wkoll għall-morda kollha u għal dawk kollha li jieħdu ħsiebhom u jduru bihom. Netolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mejtin ħutna biex inti mulej tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem. Netolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa' mulej dawn it-talbiet tagħna illi aħna ressaqna quddiemek u kattar fina l-fidi biex qatt ma naqtaw qalbna minn dak kollu illi jiġri qudiemna u dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Messija li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Atina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq għax kull darba li nġeddu it-tifkira ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Misser Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb ta' ġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Għat li xem ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna rroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u ffer kbir infaħruk u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien senata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs,
Ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' Ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għatalilna wkoll il-wert tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazza u Mala Marija, ma' San Ġusepp mal-Apostli, ma' San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek għalla missier li testa kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna ntolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew tamaw il-għena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla. Danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jien dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf.
Mulej ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Għatina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek biex kif tmajtna l-kol minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tieба tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu kont bil-ġuħ itmajtuni
kon bilaċis ejtuni na ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss qed titqassam li kelli met jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss tal-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' posta li hemm lu.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd tikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missieru u tal-Ibenu u tal-Spiritu Santu. Amen. Alla tana isma tal-btana ħlesejna u jaqaf mana, glorja lill-Missieru, lill-Ibenu u lill-Spiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet titħaddes ismek, tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek, imbirka int wosst in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek, imbirka int wosst in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek, imbirka int wosst in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek, imbirka int wosst in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek, imbirka int wosst in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek, imbirka int wosst in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek, imbirka int wosst in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek, imbirka int wosst in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek, imbirka int wosst in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulej miegħek, imbirka int wosst in-nisa imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Ibenu u l-Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma tal-btana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk
li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru minn tal-ferħ meta Sidna Marija marret iżżur lill-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet titħaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int fost nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int fost nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int fost nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int fost nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int fost nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int fost nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int fost nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int fost nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int fost nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int fost nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier lill-Iban u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik isma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smawiet titħaddes ismek, tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int fost nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int fost nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int fost nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int fost nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int fost nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek, imbirka int fost nisa imbirk il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mli għal-mulejmek,
Imbirka għand fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbirka għand fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbirka għand fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbirka għand fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u l-Isperitu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti omna, għalik isma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru, meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawieti taqaddes ismek, tiġi saltnatek kull li trid int kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbirka int fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbirka int fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbirka int fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbirka int fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbirka int fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbirka int fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbirka int fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbirka int fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbirka int fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek, imbirka int fost n-nisa, imbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u l-Isperitu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti omna li kisma talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, eħlisna minn nar tal-infern, ħul ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smawieti taqaddes ismek, tiġi saltnatek kull li trid int kif issemek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja li għal-mulejmek,
Imbir kan tħoss n-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbir kan tħoss n-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbir kan tħoss n-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbir kan tħoss n-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbir kan tħoss n-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbir kan tħoss n-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbir kan tħoss n-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbir kan tħoss n-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbir kan tħoss n-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbir kan tħoss n-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Sliema lik Sultana, om tal-ħniena, ħajja ħlewwa ta' matana. Sliema lik li l-knajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolfu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smawiti tqaddes ismek, tiġi saltnatek ikull li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek. Imbir kan tħoss n-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purkatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba.
Itlob għalina. li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisqo kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju Mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddejshom Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk. L-ingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġelu. San Mikiel Arkanġelu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int laqba fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerraw fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu turawwem bħala raġel adult. Għadde Giuseppi, kun missiera għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrokku. Itlob għalina. San Pawl Missierna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Preka. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Deodata Pizzani. Itlob għalina. Intom għaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla jeda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem għaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għal-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għal-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Omm, imbierek San Ġusepp Aruskastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.